Illum il-ġurnata, uħud mit-titli tal-kanzunetti u frażijiet oħra ta' Freddie Portelli daħlu sew fil-lingwaġġ popolari tagħna, ngħidu aħna Murħallini, Viva Malta u l-kbir għadu ġej. Arrokna li jmiss, iltqajna ma' Dr Tony Sant sabiex jaqsam magħna xi riflessjonijiet dwar l-influwenza tal-mużika fuq il-lingwaġġ popolari. Ma naħsibx li nkun qed nesaġera jekk ngħid illi Freddie Portelli kulħadd sema' jismu f'Malta, però mhuwiex magħruf Freddie Portelli ma' kulħadd indaqsu l-istess. U allura importanti li Freddie Portelli ma nissimplifikawx. Freddie Portelli bħala kantant, bħala kantawtur u anke bħala mużiċist. Huwa xi ħadd relevanti, interessanti ferm fl-istorja tal-mużika popolari f'Malta f'dawn l-aħħar aktar minn 50 sena. U tajjeb illi ngħidu għalfejn dan kollu. Dan kollu għax Freddie Portelli kiteb u kanta fost l-ewwel kanzunetti rock and roll bil-Malti. Issa meta ngħidu hekk tajjeb illi npreċiżaw ukoll ma kienx l-ewwel kantant ta' rock and roll f'Malta jew l-ewwel kantant ta' rock and roll Malti, kien hemm diversi oħrajn qablu illi forsi anke ma kisbux il-popolarità li eventwalment kiseb anke hu. Imma xi ħaġa importanti ħafna li hija differenza ta' Freddie Portelli li huwa fost l-ewwel kantanti ta' rock and roll bil-Malti illi kisbu suċċess. U allura hawnhekk huwa fejn Freddie Portelli kif ġieli ngħidu huwa ir-re ta' rock and roll Malti. U importanti illi anke ma niftakruhx bil-mod kif jiftakruh ċertu nies illi fil-fema tiegħi huwa ġudizzju żbaljat ħafna fuq Freddie Portelli meta pereżempju jitqabbel ma' Elvis Presley. Le. Għaliex qed ngħid le, għall-fatt li Freddie Portelli anke beda l-karriera tiegħu u beda jikseb dawn is-suċċessi 10 snin wara li kien bdieha Elvis. U allura Freddie Portelli ma kienx imitatur ta' Elvis, anke jekk ikanta dawk it-tip ta' kanzunetti u x'naf jien. U hawnhekk nindunaw anke mis-suċċessi tiegħu. Ibda minn Viva Malta, b'mod partikolari illi naħseb jien hija waħda mill-iktar kanzunetti ħalli ngħidu ikoniċi f'dak illi huwa il-katalgu ta' kanzunetti Maltin popolari mill-indipendenza law, imma wkoll diversi oħrajn li dan il-kant ta' rock and roll bħallini, jew nkella l-kanzunetti anka ta' mħabba blintriċċi interessanti kważi kif issir fil-kanzunetti tal-country Amerikani bħal il-kanzunetti tiegħu għal dejjem u ma kellekx tort jew flimkien pereżempju, u kif għadda anka minn l-ewwel mal-grupp Malta Bums u eventwalment mal-grupp Black Train biex eventwalment anka kompla fi snin design. U anka issa illi wasalna fil-tielet deċenju tas-seklu 21 lil Freddie Portelli għadna nisimgħu anka materjal ġdid minn għandu. Però naħseb illi fost l-aktar kanzunetti sinifikanti ta' Freddie Portelli insibu suċċess li kellu flimkien mal-Black Train jitbedu. Jitbedu fejn jiddokumenta b'ritratt mużikali tas-sew sabiħ it-turufnament ta' dawk il-Maltin illi kienu qegħdin jitbedu minn din l-art li huwa l-kliem li jużaw f'din il-kanzunetta biex jemigraw lilin minn Malta lejn l-Awstralja, lejn ir-Renju Unit u lejn il-Kanada u anke postijiet oħra jitbedu hija allura fil-fema tiegħi dik il-kanzunetta li tagħmel lil Freddie Portelli verament speċjali flimkien ma' dawk l-affarijiet l-oħra li semmejna qabel. Taħt ix-xefa bdew jinbew l-isfel dejjem bil-mod. Li m'għadhomx jidhru inħbew għal kollox hekk kif bdew jitbedu minn din l-art. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol,
lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.